Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Waqt li se nibdew nirriflettu eżistijej fuq il-messaġġ ta' Fatima, nixtieq illi nibnu r-riflessjoni fuq il-messaġġ b'mod ħafna partikolari. Billi nieħdu uħud mill-kidbiet ta' Luċija, waħda mit-tliet viżjonarji ta' Fatima, Luċija Franċisku Ċaċinta, u nixtieq illi naqra l-kidbiet oriġinali tagħha u nikkummenthom. Nixtieq nuża din is-sistema ħalli aħna neħtlu daqsxejn ftit l-ewwel ħaġa eżattament l-affarijiet kif kitbithom Luċija li hija l-iktar waħda li kitbet mit-tliet tfal dwar l-esperjenza u l-messaġġ tal-Madonna. Ħalli bekk neħtlu f'kuntatt dirett mat-testi oriġinali. Qed nagħmel dan għaliex xi drabi nsibu fuq l-internet, fuq kodba, ħafna affarijiet li jintqalu fuq Fatima imma ma morrux direttament għal min kitibhom. U l-iktar xut kredibbli, u ovvjament għax hija waħda mill-viżjonarji approvati mill-Knisja, hija Luċija. Issa Luċija kitbet diversi eżistijej affarijiet fuq Fatima. Insibu 6 tifkiriet illi ġiet miktuba li tikteb mill-awtoritajiet tal-Knisja f'mumenti differenti. Ma dawn is-6 tifkiriet memoirs insibu wkoll xi ittri li Luċija anka kitbet. Ma' ittri insibu wkoll spjegazzjoni twila tagħha fi ktieb jismu Sejħat minn Madonna ta' Fatima fejn hija tispjega f'ċerta dettall u b'ċerta prattiċità anka il-messaġġ minn aspetti differenti kif għandu jinex. Fost daw il-kitbiet kollha, jiena xtaqt li niffukaw fuq ir-raba' memwar, ir-raba' tifkira illi Luċija tikteb lill-Isqof fuq talba tiegħu fil-kuntest meta kienu qegħdin jiġu investigati id-deriet. Forsi mhux kulħadd jaf b'dawn il-kitbiet, mhux kulħadd forsi qrom anke minnu devot tal-Madonna u tal-Madonna ta' Fatima b'mod partikolari, imma inħoss li importanti li mmorru għas-sources, immorru għall-lejjun, ħalli anka niggustaw iż-żbuħija ta' din l-esperjenza direttament mhux xqal ħadd ieħor imma mill-persuna illi daqitha. U allura eżistijej fil-programmi li jmiss ħanieħdu dan ir-raba' tifkira u minna se nisiltu bil-mod il-ġrajja u l-messaġġ ta' Fatima. Illum se nibdew billi ħanisimgħu il-Luċija tirrakkonta l-esperjenzi li ġrew qabel ma deret il-Madonna ġewwa Fatima, l-esperjenza tal-Anġlu, għax id-deriet tal-Madonna ta' Fatima ġew preċeduti qabilhom kien hemm intervent tal-Anġlu. Nisimgħu ftit Luċija x'tgħidilna u mbagħad jiena anke nikkummenta ftit minn dak li Luċija tgħid. Mill-kitbiet ta' Luċija ta' Fatima. Għalkemm ma nistax niftakar id-data eżatta, jidher li kien fl-1915 li seħħew l-ewwel deriet. Sakemm nista' niġġudika kien l-Anġlu li der, għalkemm dak iż-żmien ma kienx jagħmel ruħu ċara l kollox. Minn dan li niftakar mit-temp naħseb li dan ġara bejn April u Ottubru tas-sena tal-1915. It-tliet ħbieb tiegħi minn Casa Velha, Teresa Mattias, oħta Marija Rosa u Marija Ġustino, kienu miegħi fix-xaqliba tan-naħa ta' nofsinhar ta' Cabejo. Konna se nibdew ir-Rużarju. Meta wieqaf fl-arja fuq is-siġar li kienu jaslu sal-wiet li kien taħtna, raj dik li deret bħal sħaba forma umana, bajda aktar mis-silġ u kważi trasparenti. Ħbiebi staqsewni x'kienet u ġibthom li ma kontx naf. Dan reġa' ġara darbtejn oħra, iżda fi ġrani differenti. Din id-dera ħallit li ċerta impressjoni li iżda ma nafx kif nispjega.
bil-mod il-mod l-impressjoni għaddiet. U kieku mhux għall-avvenimenti li ġraw wara, kont ninsija għal kollox. Ma nistax innizzel id-dati b'ċertezza, għax dak iż-żmien anqas biss kont naf inqis is-snin, ix-xhur u l-ġranet tal-ġimgħa. Iżda naħseb li kien fir-rebbija tal-1916 li l-Anġlu derrinna għall-ewwel darba fil-loka de Cabejo tagħna. Kif ġajet fir-rakkonti tiegħi fuq ċaċinta, tlajna għall-olja biex nistkennu. Wara li kilna u tlabna, fil-bot fuq is-siġar li kien hemm fin-naħa tal-vant, bdejna naraw dawl abjad aktar mis-silġ, forma ta' żagħżugħ, trasparenti, ileq daqs il-kristall milqut mir-raġġi tax-xemx. Aktar ma beda jirsaq lina, aktar stajna narfu l-fattizzi tiegħu. Konna maħsudin, mitlufin u muti bil-meravilja. Eżisti, f'din l-ewwel rakkont ta' Luċija meta tispjega l-ewwel interventi tal-Anġlu. Ħankomplu naqraw nispjegaw anke l-Anġlu x'qalilhom. Imma hekk ħalli ma nħallux daw l-esperjenzi jkunu xi ħaġa ta' kurzità, jew xi ħaġa ta' sensazzjoni, ma nieħdu minnhom l-aspett kataketiku, ġifieri nieħdu minnhom it-talim anke b'mod wiesa' ħafna. Fil-kelma talla, diversi drabi nsibu li l-anġli jippreċedu, jiġifieri jagħmlu xi ħaġa qabel ma jkun hemm intervent iktar dirett ta' Alla. Għalfejn ngħid iktar dirett. Għaliex l-anġli qatt ma jistgħu jagħmlu xejn jekk ma jkunx Alla li qabadhom. L-anġli ma mibawtin minn Alla. L-anġli għandhom missjoni li hija mogħtija lilhom minn Alla, ma jaqbdux jagħmlu l-affarijiet minn moħħhom. L-anġli jeżistu. Il-kelma Alla kieku kellna naqtaw l-anġli minn ġewwa fiha bl-iżvilupp anka tal-anġeoloġija, ġifieri l-kunċett tal-anġli, l-missjoni tagħhom kif ġiet iċċarata fir-rivelazzjoni, u kellna naqtaw dan kollu mill-Bibja, naħseb naqtaw persentaġġ mhux ħażin fil-kelma Alla. Għaliex insibu li l-anġli kemm fit-Testament il-Qadim għandhom rol importanti fil-missjoni ta' nies li Alla jibgħat u rol importanti fl-istorja ta' Iżrael. Naraw li l-anġli għandhom rol importanti wkoll fil-ħajja ta' Ġesu. Ġifieri ħajja ta' Ġesu jekk narawha hija mdawra mill-anġli mill-bidu sal-aħħar. Jiġifieri l-anġlu jħabbar il-Marija, l-anġlu jħollhom il-Ġuseppi, l-anġlu jibqa' jmexxi l-Ġuseppi fil-bidu ta' Kristu fil-ħajja terrena tiegħu fuq dil-art, l-anġli jaqdu lil Ġesu meta jiġġieled jitqabad ma' xetan fid-deżert, u mbagħad l-anġli nerġu narawhom anka fil-Ġetsemani, l-anġli nerġu narawhom illi iħabbru il-qawmin ta' Kristu mill-mewt, l-anġli naraw illi jitkellmu dwar Ġesu li tela s-sema u jgħidu lill-apost li Ġesu se jerġa' jiġi eżisti, u mbagħad l-anġli narawhom anka fil-ħajja tal-Knisja li joħorġu il-Petru mill-ħabs, l-anġlu li anka jkellmu lil Petru, l-Kornelju, fl-istorja tal-Knisja u minn hemmhekk fl-istorja sħiħ tal-Knisja anke ta' żminijietna. Ir-rwol tal-anġli illi huma għas-servizz ta' Alla billi adorawh, billi imuh, billi jħobbuh u għas-servizz tal-bniedem, billi jaqdu il-Alla fil-missjoni tal-imħabba tiegħu lejn il-bniedem. U allura mhix ħaġa kbira li naraw illi l-anġli fil-kuntest tal-kelma Alla naraw illi jakkumpanjaw il-missjoni kollha anka ta' Ġesu u l-missjoni kollha tal-Knisja. Anka fil-ħajja tagħna personali ma ninsewx li aħna għandna l-anġlu kustodju tagħna. U hija anka tradizzjoni tal-Knisja li żomm illi jeżisti pereżempju l-anġlu kustodju ta' kull pajjiż, kif fil-fatt se naraw anka fil-ġrajja ta' Fatima. Id-devozzjoni tagħna li l-anġli m'għandix tkun xi ħaġa ta' esperimenti, superstizzjoni, lucky charm. Li jeżisti l-anġli l-iktar ħaġa li jixtiequ minna li aħna nħobbu lil Ġesu u li aħna insalvaw ruħna. L-anġli iktar ħaġa li jixtiequ minna illi aħna nkunu fir-rida ta' Alla,
fil-ħajja tagħna. L-anġli jgħinuna spiritwalment u materjalment biex aħna nikbru fi Kristu ngħixu il-mamudija tagħna. Il-Knisja tallimna li aħna l-kol kemm aħna għandna anġlu kustodju li jiġi motililna mhux mal-mamudija imma mal-ħolqien tagħna. L-anġlu kustodju għadbir ta' mħabba min-naħa ta' Alla għal kull bniedem, anka jekk ikun għadu ma rafx il-Ġesu. Issa hawnhekk għandna Luċija li meta qed titkellem minn dir-realtà tal-anġlu għandna diskrizzjoni ta' dawl, trasparenza, isu kristall. Għaliex figura ta' ġuvni? Għaliex l-anġli fil-verità m'għandhom l-ebda figura li huma spirti, m'għandhomx ġisem. Però biex jikkomunikaw magħna l-bnedmin, allura jieħdu forma, jieħdu semblanza ta' dak li aħna bħala bnedmin nistgħu nipperċipixxu. L-anġli m'għandhomx ġwienaħ pereżempju, imma nagħmluhom bil-ġwienaħ għaliex l-anġli jipproteġuna u l-anġli huma fast biex ngħidu hekk. Ġifieri il-ġwienaħ huma ħaġa simbolika. L-anġlu huwa spirtu, għax huwa spirtu anke l-anġlu m'għandux ħalq, m'għandux fom, ma jitkellimx kif nitkellmu aħna, imma jitkellem magħna billi jispirana, billi inebbaħna. Safna drabi din hija l-ħidma ordinarja tal-anġli, ma meta Alla jippermetti li l-anġli wieħed jista' jarhom bl-għajnejn tar-ruħ tiegħu, bl-għajnejn intellettwali, bl-għajnejn tal-ġisem, skont Alla xi permetti, ovvjament jieħdu forma li magħha aħna nistgħu niftehmu ta' bnedmin li aħna, ma ftakru l-anġli mhumiex bnedmin huma spirti. Min-naħa l-oħra l-anġli mhumiex Alla. Allura l-anġli pereżempju ma jafux kollox, imma jafu biss dak li Alla jippermettilhom li jkunu jafu u dak li aħna nippermettulhom fid-dialogu tagħna magħhom ikunu jafu. Ovvjament l-anġli huma intelligenti aktar minna, allura jistgħu jissoponu bħal aħna nistgħu nissoponu. L-anġli ma jafux il-futur għax il-futur jafu Alla biss. U dan l-istess ħaġa tanka xjatna xi xjatna ukoll huma spirti. Issa dir-realtà tal-anġli meta Luċija jekk tiltaqgħu ma' dan l-anġlu kienu maħsudin u mitlufin b'ċerta meravilja. Għaliex l-anġlu jirrifletti sbuħija ta' Alla. Allura l-kuntatt miegħu wkoll meta huwa daqshekk qawwi intimu perċepibbli iħalli fil-bniedem is-sens ta' Alla. Kemm sabiħ eżistijej illi id-reazzjoni illi fil-bidu daw il-ġrajiet ġewwa Fatima hekk jibdew b'dan is-sens ta' meravilja. Għaliex dak kollu li l-Madonna għamlet Fatima li Ġesu bata tagħmel mhux biex tbeżza d-dinja, imma biex iddaħħal aktar fli timmeravilja ruħa balla l-imbirek. Jalla, hekk mill-ġrajiet ta' Fatima, dan ikun wieħed mill-messaġġi li aħna nieħdu nimmeraviljaw ruħna quddiem Alla li jiġi daqshekk qrib tagħna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islim.